Id-Deputat Nazzjonalista u ex-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Chris Said der evidentament dispjaċut li tħalla barra mix-Shadow Cabinet ta' Bernard Grech li rapporti li baqgħu mhux miċħuda qalu li Ray Bezzina l-ex Chief of Staff ta' George Policino kienu involut fl-għażliet. Dan anki jekk fil-jum tal-miġija tal-Papa ħarġet l-aħbar li Bezzina reżenja mill-kap tal-uffiċċju ta' Bernard Grech. Fuq il-paġna tiegħu fuq Facebook, Chris Said kiteb dwar id-deċiżjoni tal-kap u benġela li jifhem id-deċiżjoni li ħa Bernard Grech u l-istess sentiment qalu mal-gazzetta The Malta Independent. L-istess gazzetta tkellmet ma' Said u staqsitu jekk hux kuntent li ma natax portafoll. B'Said jikkonferma li hu rrid jieħu nkarigu biex ikun kellim ta' settur iżda Bernard Grech ħallih barra. Mistoqsi b'mod ċar u x'kuntent bid-deċiżjoni ta' Bernard Grech li Said ħadem għalih fil-kampanja biex tqaċċad Adrian Delija mit-tmexxija, Said qal li mhix kwistjoni jekk hux kuntent jew le. Dan f'dikjarazzjoni ċara li Said tħossu bħallu mija masura u mormija kif ħassuhom oħrajn li tkellmu wara l-elezzjoni ġenerali. Fost dawn hemm Doris Borg li ħarġet mal-Partit Nazzjonalista fuq it-tieni distrett u qalet li kien hemm kandidata oħra li ġiet preferuta fuqha u li kkalpestaw id-dinjità tagħha fost diskriminazzjonijiet oħra fil-konfront tagħha. Fil-Partit Nazzjonalista mmexxi minn Bernard Grech bħalissa teżisti apatija sħiħa u skuntentizza l-mod kif imxew l-affarijiet waqt il-kampanja elettorali. Anki l-Viċi Kap Robert Arrigo mar fuq il-medja tal-Partit Nazzjonalista u qal li fil-waqt li ġabar il-flus għall-kampanja ma kienu involut xejn. Intant ma' Chris Said ħallu barra żewġ deputati oħra fix-Shadow Cabinet iżda nies bħal Carola Colina nataw is-saħħa bil-portafol tal-Ġustizzja li fuq u nies tal-Aqda Republicans istow li ma jeħdu ħadd ħlif wieħed mill-ewlenin tal-Blue Heroes. Dan apparti li Beppe Fena Kadami nata portafoll is-sorsi tagħna fl-istamperija għalulna li nata lilu biskop biex wassal il-messaġġ l-oppożizzjoni barra minn Malta. Id-dwejjaq fil-partit ta' Bernard Grech der ċar anki fost partitarji nazzjonalisti li intervjenew fil-programmi fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista u raw l-adab tagħhom għal fatt li 3 deputati ma nataw l-ebda portafoll. Jien minn Għawdex, minn Nadur, u veru dispjaċuta ħafna għax il-Chris ma għamlu xejn. U anka l-Mario De Marco u għandhom il-Subbonici. Karm. Karm. Iva, dak it-tlieta ma sibilhomx ta' ħaġa. Veru dispjaċuta ħafna u għajdulu l-Bernard li l-għawċin dispjaċuta ħafna għal-Chris. U għall-oħrajn ukoll.